Id-deputat Alex Borch li jrid isir il-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista defenda r-regolamenti maħruġa mill-Kummissjoni Elettorali tal-istess partit li fost l-oħrajn jiċċensuraw lil One News u ma jippermettulux li jagħmel il-mistoqsijiet li żewġ kontestanti għall-ogħla kariga fil-Partit Nazzjonalista, jiġifieri u nnifsu u l-eks kap Adrian Bellija. F'kummenti li Times it-nej Borch qal li hu se jirrispetta d-deċiżjoni tal-Kummissjoni Nazzjonalista u mhux se jitkellem ma' dan l-istazzjon. Bil-maqlub jaħsibha Delija li l-ġimgħa l-oħra saħansitra stieden ġurnalista din il-Kamra tal-Aħbarijiet biex jintervistah iżda kien imġiel jirtira kollox. Borch qal li se jkellem lil dan l-istazzjon wara li tgħaddi l-elezzjoni għal kap għax skontu jrid jirrispetta r-regolamenti mill-Partit Nazzjonalista. It-Times taqsew lil Borch wara li s-sibt sar magħruf li l-Partit Nazzjonalista kien ordna lil Delija iwaqqaf l-intervista ma' One News anke jekk kienet mitluba minnu stess nhar il-ġimgħa u li ġiet aċċettata minnha minnu fih. Minkejja dan l-għada One News irċieva email oħra mit-tim ta' Delija fejn ġie konfermat li ġew imġiela nħassru l-intervista skedata għat-2 fil-għaxija waqt attività f'San Pawl il-Baħar. Sadan it-tant wara li One News ġie informat b'dan, il-Partit Nazzjonalista ħareġ aktar regoli restrittivi dwar din l-elezzjoni ta' kap u fejn tidħol il-medja. Hawn il-Partit Nazzjonalista wkoll injora t-talba ta' Delija għal dibattiti diretti ma' Borch. One News informat li kien Alex Borch stess li sabat saqajh ma' tmexxija Nazzjonalista għax irid biss intervisti sejf għalih. Sadan it-tant fi stqarrija l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin l-IGM ikkundanna l-aġir tal-Partit Nazzjonalista b'miżuri antidemokratiċi u jirrestrinġu l-ħidma ħilsa ġurnalistika. L-IGM tenna li jekk il-Partit Nazzjonalista tassew jemmen fil-valuri demokratiċi li jgħid li ħaddan għandu jippermetti li kandidati jitkellmu ma' kull mezz ta' komunikazzjoni.